Adrian Roberta Jones magħrufa bħala ta' Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio magħruf bħala ċinis intbagħtu morhom il-ħabs dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u l-avukat Carmel Kirkhope. Is-sentenza ngħatat it-tlieta wara nofsinhar fawla 22 tal-qorti mill-imħallef Edwina Grima. Jew taqra s-sentenza l-imħallef Grima nnotat li ż-żewġ omiċidji saru bl-aktar mod kiesaħ u bieret. Qalet li s-sentenza qiset is-sottomissjonijiet mill-partijiet kollha, kif ukoll effetti li ż-żewġ omiċidji ħallew fuq is-soċjetà Maltija. Mal-loti tas-sentenza waqgħa skiet taqtaw b'sikkina. L-erba' akkużati u dawk preżenti baqgħu lkoll issummati. Fit-trattazzjoni tal-pena l-prosekuzzjoni osservat li ż-żewġ delitti huma omiċidji premeditati għall-aħħar u li bekk bis-sentenza tal-lum kellu jintbagħat messaġġ b'saħħtu lis-soċjetà. It-talba tal-prosekuturi ġiet appoġġjata mill-parti ċivili li nnotat li l-akkużati ma wrew l-ebda rimors. Min-naħa tagħhom l-avukati li deru għall-erba' akkużati uraw il-fema li l-qorti ma kellix tapplika l-massimu tal-pena. Intant aktar kmieni xedu dwar Adrian Agius tliet nisa. Terapista tal-familja nnotat li Agius żamm relazzjoni b'saħħitha mibnu. Psikologa fil-ħabs xedet li fil-ħabs Agius għamel 8 korsijiet biex jokkupa l-ħin u li ġabu level. Qalet ukoll il-ħabs ma kienx hemm rapporti dixxiplinarji dwaru. Xeddet ukoll is-sieħba ta' Agius li ilha f'relazzjoni miegħu madwar 7 snin. Iddeskrivitu bħala raġel biżel ħafna. Il-ġuri dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u l-avukat Carmel Kirkhope beda fl-24 ta' April li għadda u ntemm fil-5 ta' Ġunju. Il-ġurati sabu lil Vella u lil De Giorgio ħatja tal-qtil tal-avukat Kirkhope. Adrian Agius instab ħatib kompliċità f'dan l-omiċidju waqt li Roberta Jones inħeles mill-akkuża. Roberta Jones u Vella nstabu ħatja b'kompliċità fil-qtil ta' Caruana Galizia fl-2017 billi provdew il-bomba li qatlitha kif ukoll instabilhom materjal splussiv. Bratta mal-qtil ta' Caruana Galizia, George De Giorgio diġà kien weħel 40 sena ħabs f'ġuri ieħor li għadda ma' ħuħ Alfred dwar l-istess qtil ix-xut tal-istat Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu kien ġie kkundannat 15-il sena ħabs. Fil-ġuri xed ukoll fost l-oħrajn Melvin Tewma, l-intermedjarju fil-qtil ta' Caruana Galizia u dwar l-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia ifadal jgħaddi ġuri suspettat mandant fil-qtil, in-negozjant Jurgen Fenech.